Fi stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat, ingħatat stampa dwar l-andament tal-beħ mill-ħwienet fil-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Jirriżulta li f'Novembru li għadda il-beħ mill-ħwienet f'Malta irreġistra l-ħames l-akbar tnaqqis fost is-27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea. F'Novembru l-beħ mill-ħwienet f'Malta naqas bi 3.3%. Tnaqqis li jistona mal-fatt li bħala medja fl-istess xahar fl-Unjoni Ewropea il-beħ mill-ħwienet naqas biss b'1.3%. Dan ifisser li tnaqqis fil-beħ mill-ħwienet f'pajjiżna matul Novembru kien darbtejn u nofs iktar qawwi milli kien bħala medja fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. F'Novembru kien hemm 10 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea illi fihom bil-kontra ta' dak li seħħ f'Malta il-beħ mill-ħwienet żdied u mhux naqas. L-ikbar żieda fil-beħ f'Novembru fost il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea seħħet fil-Latvja fejn il-beħ żdied bi kważi 9%. Pajjiżi oħra Ewropej li raw żieda qawwija fil-beħ mill-ħwienet tagħhom kienu l-Belġjum, l-Estonja u r-Rumanija.